Il-Gvern u Sport Malta ħabru proġett sportiv b'investiment ta' 9 miljun euro li se jkunu parti miċ-ċentru sportiv ta' livell internazzjonali fil-Marsa b'medda ta' 60,000 metru kwadru. Brabta ma' dan il-proġett l-Awtorità tal-Ippjanar se tara li l-kumpless sportiv fil-Marsa ikun maqsum f'erba' żoni u jinkludi faċilitajiet għal diversi dixxiplini sportivi. Waqt żjara fuq il-post mis-Segretarju Parlamentari Clifton Grima u l-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar kien spjegat ukoll li fil-binjiet il-ġodda se jkunu jistgħu jiġu prattikati in-netball, il-ġinnastika u l-weightlifting. Fl-istess ħin il-binja magħrufa bħala tal-1903 se tiġi restawrata u tinbidel f'uffiċini u ristorant. Parti oħra tal-art se tintuża primarjament għal faċilitajiet ta' livell internazzjonali relatati ma' tiġrijiet ta' żwiemel, żoni ta' taħriġ u stalel. Dan apparti faċilitajiet anċillari fiż-żona. Hawnhekk ħajkonna 3 proġetti, ħajkonna wkoll 3 faċilitajiet li sal-2023 ħajkunu lesti u ħajkunu lesti wkoll għall-lob tal-pajjiżi żgħar li għal Malta se jkun l-ikbar avveniment din is-sena. Barra minn hekk u barra dawn iż-żewġ proġetti fil-preżent qed jitkomplew ukoll it-tieni fażi tal-proġett tal-basketball f'Taqali kif ukoll il-proġett tat-tennis f'Pembroke biex fi ftit żmien Malta ħajkollha 5 faċilitajiet ġodda. Se jkun hemm ukoll faċilitajiet tal-golf u l-Akkademja tal-Golf u se jkun hemm żona b'faċilitajiet relatati mad-dixxiplini sportivi oħra bħat-tennis. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li dan il-proġett huwa konformi mal-viżjoni tal-Gvern għal dan is-settur u se jikkumplementa proġetti u investimenti oħra illi saru fl-aħħar snin. U dan kollu jidħol eżattament f'dik li hija l-ottika ta' dan il-Gvern għas-settur sportiv. Settur sportiv li jkomplu jikseb u jġib riżultati importanti lil pajjiżna, iżda fuq kollox jagħti wkoll dinjità lil tant atleti li ta' kuljum jippratikaw dan l-isport u li b'mod regolari jkunu anke ambaxxaturi tagħna f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.